Grazie ħafna. Mela, il-kom t-istennewom naf ed-dinaw u ħajkun għaw storbju kbir. Għadin fi klassi għalijom, sinjuri, klassi għalina! Merba, sinjuri! Kif intom, tajbin qed jaħdu pjaċir? Issa qed jaħdu naqra iktar u ġibtilkom l-istudenti u r-rif tiegħi jien allum. Eh? Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Thank you, kings. Thank you. Lili qed jaġ fudaw, biss, lili biss. Lili biss qed jaġ fudaw. Thank you. Il-biċċa tax-xogħol spiru dejjem jiġi bil-flok taċ-ċink, illum għax hawn is-ħana ġi bil-flok. Libes inna. Baċa ger, għaxa għaxa sħan. Ta' s-suf ta' n-naċ, riħadak. Għaxa għadni kem għaxar ta' mil-flok malaj. Nifjaj. Prosi. Tajjeb, mela, għara, laħwa, palissa huwa żmien ta' festi, il-milit riesa, tajjeb. U għahna ġejna u biex nitkellmu dwar. Għatlu l-beretta. Dwar il-sinifikat tal-milit. Ejjer sa' naqra l-emil. Għan nitkellmu dwar il-sinifikat tal-milit, tajjeb. Per eżempju, Buġeja. Ejkli! Enti xi fisser il-Christmas għalik? Mela, il-Christmas! Zom, king, zom. Għalfejn nitkellmu. Għalfejn nitkellmu il-Christmas, king. Palissa żmien il-milit, king. Mhux il-Christmas. X'inti tgħid? Imma jaħosrek il-Christmas u l-milit l-istess ħaġa. Waħda bl-Ingliż, waħda bil-Malti. Jekom, li għad differenti, kien, kien fejnaf. U xkod minna li kliju Christmas? Jemina li għad eżempju, jemina li għad Christmas fi 25 u l-prija mil-wasa 24 minn il-miliet. Kien fejnaf, kien. Għara vera għal-ġol ħajti jetta. Ejja ħankomplu. Għara, għan istaqsi mistoqsija. Ħafifa, issa, spi. Għan istaqsik mistoqsija. Issa uħroġni ta' nis, edin live fuq il-television. Tajjeb? Kollos jew muntu. Ħanejnek, għod attenta li ħanajt. Tajjeb, mela, spiru. It-tlet slaten maġi, kemm kienu? Naħseb kienu xi 375. Naħlejbek, rieħa, għax kellu merħla, kella xi 312. Mbagħad kellu xi 10 ġmula. Ma nafx. Kemm kienu it-tlet slaten maġi? Issa ftakar! 12 rieħa kienu! Le, ġiet 12 appost li kienu 12! Ejja, ma mhux l-istess dawk! Le, ja ħasra! Differenti! Hawn xi ħadd li jafa hemm! Jafa si! Tafa, ejja, proset lol, ejja! Qegħdin live fuq television l-aħwa! Ejja! Ħasra spi! It-tlet slaten maġi! Erba' kienu! Erba' x'rieħa! Erba' l-Beatles kienu lola! Dak dwar id-doq tagħhom! It-tlet slaten maġi kienu. It-tlet slaten maġi kienu tlieta. Tlet slaten maġi, għalhekk jgħidu lhom hekk. U jtafu jaħasra għalfejn ġew daw, jaġġabu. Jaħasra, mela laqattithom xi karozza huma ġejjin. Jien jaħasra x'rajtu l-fwiet u l-marrara. Il-fwiet qalaw li għot hemm min. Mela, għaw xi ħadd jaf jgħidli ġabu magħhom slaten maġi. Naf! Naf! King! Din nafa! Din iftakar mill-mużew, King! Żom! Zom, it-tlet slaten maġi ġabu. Regal kull wieħed, ħanejn. Dieb! Proset, ċabċejpa, ċabċejpa. Zom, nafikta, gang, zom. Dieb, inċens? Inċens, u? Ejja, għara, ħanejnek. U? Isa birra. Xendi! Dej! Mirra! Mirra kienet, jasra, mirra! Mirra!
Jena l-għandi Christmas 1, l-għandi Christmas 2, sabu għak Christmas 3, mutu. Mandiġ. Christmas 3 ġifiri siġra tal-miljed, mill-Inglis. Siġra tal-miljed. Għoddi, għax mettix mill-ewlet, per eżempju, kontejt li Christmas Siġers, per eżempju, jow. Kontejt li Christmas Plant. Għala, fjera, ma niflaħkom xiktar ta'. Ma niflaħkom xiktar. Injolante, wif, innerba snin niprofa nella mawġa ħagġa, xej. Ma ta' Christmas li għatmetten, naħriħa bil-ba snin. Leo, ej, ħana qilbu d-diskors. Mela, min jaf jgħidi minnkom? Wara l-miliet, wara l-Christmas. X'jiġi? Naf! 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 King! Naf! Naf! X'jiġi? Wara l-miliet! Kulħadd ikun fis-sakra mejjed! King! Il-ħangover jiġi ju! Wara l-miliet jiġi l-istrina! Biss! Però tajjeb li nieħdu spunt milli qed jgħid il-ħabib tagħna. Ġino biex natu messaġġ tagħna lilkom it-telespettaturi l-għedin. Illi dawn issa ġejjin żmien ta' festi. Ħafna parties, ħafna klejt mal-ħbieb. U dak li jkun jixroħ naqra żejjed. Issa l-aħwa, tiegħdu tixorbu b'responsabbilità. Tajjeb, għax tkun huwa periklu jekk tixorbu aħna tkun periklu għalikom. U periklu għal ħadd ieħor l-iktar jekk ħassuq. Jiġifieri minn ħaj jixrob ma jsuqx jieħu paċenzja. Isma' Ġino għandu esperjenza kbira, ejdilhom ġin. Kif jaqbille? Isimhom minni tixorbu sossuqu. Għax jekk tixorbu, tinsew fejn ipod jgħidu l-karozza. Ikolkom taqbdu taksi lura d-dar, King. U mbagħad l-għada filgħodu taqbad taksi lura biex mhu jiġi fil-karozza, għalkemm tixi kalja, King, eh? Mhux vera! Ġifieri ħadd taqbad waħda taksi. U mhux hekk isma' minni tixrob sossuq, King. Jaqbdek laċ, ma jistax tixrob. Jasra, Lola, is-ser kien qed jgħid għall alkohol, fim taf x'inhu alkohol? Alkohol, pereżempju whisky, imbit, birra birrawa. Dak alkohol, Lola, fimt? Eżatt. Tajjeb, mela, ejd. Ma staqsini xejn. Ma staqsejtu xejn. Staqsini jien, tejt illum, staqsini waħda. Staqsini il-fluffy. Mela, staqsini waħda inti. Fil-miliet. Jekk tkun taħt il-mistletoe, x'tagħmel? It-tradizzjoni tgħid li jekk tkun taħt il-mistletoe, tbuż il dak li hemm ma' ġembek jew dik li hemm ma' ġembek. Għax hawn mistletoe sera. Eħe, mela jaħu faqalek waħda trid. Fiera sera. Iva, għala għajnejk, għala għajnejk, u poppa xuftejk, għala ġejja, waħda tnejk! Xinti kraħja. Di Grinch. L-ħawa, aħna ħajkonna ħallukom. Nisqulkom il-festi tajba, aħna tal-klassi. Isma' xrieħa! Laqgħed naw! Importanti li jċemplu ħajatu donazzjoni. Donazzjoni. Ent mhux tagħtix donation. Mala jien għadni ġiex kuntratti dil-ġimgħa u ħaddihom 1.8 million. Żidhom maċ-ċifra, hi, żidhom! Emnuni! Auguri! Sena tajba! Tajba kismu! Sena tajba! Dawk huma nies differenti minn